Ir-ruħ soċjali tibqa' l-punt ta' referenza tal-Partit u tal-Gvern Laburista u dan huwa li jiddistingwi l-politika tal-Gvern bħala wieħed soċjal-demokratiku. Dan qalu d-Deputat Prim Ministru Louis Grech fil-konferenza annwali tal-Gażin Laburista tal-Ħamrun. Grech qal li l-Laburisti m'għandhomx iħallu lill-Oppożizzjoni tikkundizzjona l-ħsieb tagħhom fuq il-politika u l-imġiba tal-Gvern bi stqarrijiet bla bażi. Tenna li l-kampanja propagandistika tal-Oppożizzjoni kienet maħsuba biss biex tqajjem dubji li fil-verità ma jeżistux, iżda tagħmel hekk għax m'għandix tweġibiet validi għall-aġir tal-Gvern. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni kienet qed tipprova tpinġi lill-Gvern bħala ħabib tan-negozjanti u allura li ma jimpurtax mill-ħaddiema u min-nies vulnerabbli fis-soċjetà. Huwa sostna li l-fatti huma proprju il-kontra ta' dan. Għalli l-għażla mhix waħda bejn il-kapital u l-ġustizzja soċjali, iżda kif il-Gvern joffri l-aħjar kundizzjonijiet biex il-kapital joħloq il-ġid li mbagħad jitqassam b'mod ġust. Fraħal ġdid, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela tkellem dwar it-tema tal-bidla, bidla li trid issir ukoll fil-Partit Laburista. Huwa qal li m'hemm xejn nisbaħ li b'serenità jsiru t-tibdiliet li hemm bżonn f'waħda mill-ogħla karigi tal-partit, dik ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Fil-preżenza tal-Ministru Konrad Mizzi, Abela stqar li dan għandu l-kwalitajiet kollha biex jimmodernizza lil partit. Sostna li f'dan il-mument hemm bżonn ta' xi ħadd iżgħar u b'aktar enerġija u idejat li jirriflettu żminijiet tal-lum. U għatem id-diskors tiegħu billi fakkar il-memorja kollettiva tal-partit li għandha tibqa' tkun ikkultivata biex ma jintesew qatt il-valuri soċjali li jankraw lil Partit Laburista għal pin-nies.